Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal illi jrid joffri soluzzjonijiet biex titjib il-liġi li tirregola l-iskuters elettriċi biż-żewġ problemi maġġuri ikunu l-parkeġġ u n-nuqqas ta' nfurzar. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed tissuġġerixxi l-operaturi tal-iskuters jerfgħu parti mir-responsabilità tal-infurzar u jieħdu miżuri biex jillimitaw l-abbużi. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi fost l-oħrajn li min juża l-e-scooters għandu jkollu xi forma ta' liċenzja tas-sewqan valida. Għandha wkoll tiddaħħal application fuq il-mobile sabiex wieħed ikun jista' jirrapporta e-scooters imkisra jew ipparkjati ħażin. Filwaqt li l-awtoritajiet responsabbli mill-infurzar għandu jkollhom id-dritt li jikkonfiskaw e-scooters li jiksru liġijiet ta' parkeġġ. Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-scooters ikollhom pjanċi ta' reġistrazzjoni viżibbli filwaqt li jkunu protetti n-nies fit-toroq, partikolarment persuni vulnerabbli jew li għandhom xi diżabilità. L-scooters għandhom ikunu ddiżinjati b'tali mod li jkunu aktar viżibbli, issir kampanji ta' għarfien dwar ir-regoli tal-e-scooters u jsir studju rigorus u dwar fejn u permissibbli li jinstaqu l-e-scooters. Dan filwaqt li jkunu identifikati toroq, bankini u promenades fejn ikun possibbli li jinstaqu l-e-scooters jekk titjieb l-infrastruttura tat-toroq. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi żoni ta' parkeġġ dedikati għal e-scooters li jkun hemm racks u charging stations u jkun infurzat l-użu tal-helmets. Apparti minn hekk in-numru ta' e-scooters tal-kiri reġistrati għandu jkun proporzjonali għan-numru ta' spazji ta' parkeġġ għall e-scooters madwar Malta u Għawdex. Proposti oħra jinkludu li tkun permessa żieda ġustifikata fil-limitu ta' e-scooters reġistrati skont id-domanda u n-numru ta' żoni ta' parkeġġ li jistgħu jiġu implementati. Kwalunkwe multa trid titħallas direttament mill-operaturi, ikun hemm infurzar b'multi għal dawk li ma jirrispettawx il-limiti stipulati tal-veloċità u tkun implementata sistema ta' punti għall-utenti tal-e-scooters. Il-proposti ġew preżentati fi stqarrija mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Rebecca Cilja, Adrian Delija, Graziella Gallia, Yves Borg Bonello, Graziella Attart Previ u Janice Ketkuti. Dawn huma biss l-ewwel minn lista twila ta' affarijiet li l-Partit Nazzjonalista iħoss li għandhom isiru. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-ewwel pass għandu jkun qafas leġislattiv robust biex ir-responsabilità tal-infurzar tinqasam fuq il-partijiet kollha.